Ma kinitx mewta suspettuża dik tal-persuna li nstabet bla ħajja f'Birżebbuġa jumejn ilu. Dan ġie konfermat permezz ta' awtopsja li saret is-sibt u li eskludiet li l-vittma li sa issa ġie stabbilit biss illi huwa raġel seta' inqatel. Sa' l-identità tal-vittma kienet għadha mhix magħrufa bl-awtopsja ma tagħti l-ebda konferma f'dan is-sens. Għaldaqstant issa kollox se jkun qed iħollu jorbot fuq it-testijiet forensiċi tad-DNA sabiex ikun stabbilit isem il-mejjet. Ma' sejba tal-katavru sorsi mid-depo tal-Pulizija li tkellmu ma' Net News saħqu li mhux leskludu li dan jista' jkun il-ġisem bla ħajja ta' Carmelo magħruf bħala ċali Fino, l-anzjan ta' 83 sena li ilu għal aktar minn 15-il jum infittex wara li ħareġ mir-residenza San Vincenz de Paul fi sigħat bikrin ta' filgħodu u web. Madankollu minn barra Fino hemm ukoll raġel ieħor li kien irrapportat nieqes dan l-aħħar, Salvo Bonnici raġel ta' 70 sena u li huwa residenti il-Gudja kien ġie rrapportat nieqes lill-Pulizija fl-ewwel ta' Lulju u sa issa baqa' ma nstabx. L-aħħar li nlemaħ Bonnici kien fil-Gudja. Intant fil-post fejn instab il-katavru mhux identifikat, sal-ġimgħa filgħodu l-għada tas-sejba tal-katavru kienet għada tinxtam riħa li tindika li fiż-żona kien hemm persuna mejta. Dan fil-waqt li l-investigaturi sabu wkoll ħmieġ uman. L-inkjesta maġisterjali brabta ma' dan il-każ qed titmexxa minn Gabriella Vella bil-Pulizija mid-Dipartimenti ta' Reati Maġġuri ta' Distrett flimkien mal-uffiċjali tal-Laboratorju tax-Xjenza Forensika tal-Korp tal-Pulizija għadhom għaddejjin ukoll bl-investigazzjonijiet tagħhom.